George Borg Olivier, il-bniedem, il-politiku u l-missier ta' Malta indipendenti, ktib ġdid tal-ġurnalist veteran Michael Caruana, illi hu ibbażat fuq esperjenzi ta' nies li għexu u ħadmu qrib l-eks Prim Ministru u l-kap tal-Partit Nazzjonalista George Borg Olivier. Id-disa kapitli tal-ktib jitrattaw fost l-oħrajn il-ħajja, it-twemmin u l-ħidma ta' Borg Olivier fil-Partit Nazzjonalista, it-talba għall-integrazzjoni ta' Malta mar-Renju Unit, it-triq għall-indipendenza, Malta wara l-indipendenza, it-tneħħija tal-21 ta' Settembru minn Jum Nazzjonali u l-emendi għall-Kostituzzjoni tal-Indipendenza. Kapitlu minn dawn id-disa jitratta ir-riżenja ta' George Borg Olivier minn kap tal-Partit Nazzjonalista u ieħor li jfakkar il-mewt u l-funeral statali kbir illi sarlu. Interessanti l-aħħar kapitlu li jinkludi diversi persuni fosthom ulidu Alexander u Peter illi jisemmu min kien George Borg Olivier għalihom. Fid-daħla tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech isemmi kif kien xieraq u f'waqtu li propju f'din is-sena meta qed niċċelebraw is-60 anniversarju tal-indipendenza ta' Malta infakru din il-kisba kbira għal pajjiżna bil-pubblikazzjoni li ta' tiġih lil dan l-istatista kbir li fħajtu u anki wara inexxielu jidħol fil-qalb mhux biss tal-partitari nazzjonalisti imma ta' bosta Maltin oħra li jħobbu lil art welidhom bis-sinċerità kollha. It-tnedija uffiċjali tal-ktib ser issir taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fil-Palazz ta' Sant'Anton f'Ħattart nhar il-ħamis 16 ta' Jannar għalkemm wieħed jista' jikseb kopja tal-ktib mir-reception tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.